Eluf ta' Maltin barranin li jgħixu Malta u turisti attendew għall-14 edizzjoni tal-kunċert tal-Isle of MTV li sar it-tlieta fil-għaxija fuq il-Fosos tal-Furjana. Dan l-akbar kunċert bl-aħlas fil-kontinent Ewropew irritorna wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija. Il-kunċert fetħu il-kantant Malti Sean Farrugia li interpreta il-kanzunetti tiegħu li fuqhom ikkollabora mad DJ internazzjonali Martin Garrix. Wara kompla ir-rapper u kantant Kanadiż Baby No Money li fost l-oħrajn kanta il-kanzunetta li hija magħrufa sew fuq il-pjattaforma soċjali ta' TikTok. Wara kien imiss lil kantanta Ingliża Mae Muller bil-kanzunetta Better Days. L-artista fama internazzjonali French Montana kanta il-kanzunetta magħrufa Unforgettable, akkumpanjat b'entużjażmu minn dawk preżenti. Il-kunċert ingħalaq mid-DJ Marshmello li qajjem lill-udjenza permezz tal-kanzunetti tiegħu flimkien ma' spettaklu tan-nar u anke konfetti. Everybody back here, you guys are going crazy right now. Let's go. F'dan il-kunċert ħadu sehem ukoll artisti lokali fosthom Aiden, Enya, Gaia Kauki u Maxim Patch.